L-għodwa tajba. Illum l-4 29 ta' Ġunju, il-Knisja tiċċelebra s-solennità ta' żewġ apostli u qaddisin kbar tal-ewwel seklu, San Pietru u San Pawl. San Pietru huwa dak li Kristu bena fuqu l-Knisja tiegħu u San Pawl waqqaf il-Knisja f'Malta. Nilqakom għall-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna illum mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti aħna niċċelebraw b'ferħ kbir is-solennità tal-Apostli San Pietru u San Pawl l-Imnarja. Ejjew niftakru dawn iż-żewġ apostli għaddew mill-mumenti ta' djufija, ta' ċaħda, ta' kriżi, imma l-mulej ħatafhom bil-ħarsa tal-ħnina tiegħu. L-istess ħarsa li jitfa' fuq kull wieħed u waħda minna. B'dan l-għarfien, b'din il-fiduċja, narfu ħtijietna u nitolbuh maħfra. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien ħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus, bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te,
nitolbu. U Alla inti timlina b'ferħ qaddiż dan il-jum ta' festa solenni ġih l-Apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li l-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom inti qed fiha is-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi met idu fuq xi wħud mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil Ġagbu u Ġwanni u qatalu rasu. Imbagħad meta ra li dan oġob lil Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestah u tefgħu il-ħabs, bagħat 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati, marbut b'żewġ ktajjen, u kien hemm qases oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu: malajr, u l-ktajjen waqgħu minn idejh. Imbagħad l-anġlu qallu: tħażżem u ilbes il-qorq. U Pietru hekk għamel. U raġa' qallu: dawwar il-mantar miegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel assa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew triq flimkien meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq minn ħdejh. Imbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: issa naf tassew li l-mulej bagħat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Dawk li jibżgħu
It-taqrim it-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Nitalija ħuti, demmi ġam xerret b'sagrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa għalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni il-mulej l-imħallef ġust u mhux lili biss imma wkoll il daw kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jiena sfajt meħlus minn ħalq l-jun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? Huma weġbuh: xi wħud Ġwan il-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmun Pietru qallu: inti l-Messija ben Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: ħini int Xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jien ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma
tixxandar sal-aħħar. U l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq liljun. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Dan il-kliem tal-Apostlu missierna San Pawl id-dixxiplu żagħżugħ Timotju jagħtina tifsira profonda ta' din il-festa li qegħdin nagħmlu llum. L-ewwel qari jagħtina esperjenza qawwija ta' Pietru li jiġi arrestat minn Erodi u jiġi meħlus mill-ħabs aħrax u x'aktarx mill-kundanna prossima tal-mewt. Erodi kien diġà qatel wieħed mix-xhieda ewlenin lil ġagbu Ġwanni. Ninnotaw li f'dan il-qari li bih tibda l-festa tal-lum jissemmew daw it-tliet xhieda. Ġagbu li Erodi qatalu rasu, Ġwanni u Pietru huma tliet xhieda ta' trasfigurazzjoni. Dawn huma x-xhieda tal-glorja tal-mulej. Imma llum narawhom fl-umiljazzjoni tagħhom. Wieħed maqtul, jibki lil maqtul, Ġwanni jibki lil maqtul u Pietru arrestat. Din il-glorja li qed il-mulej, din il-glorja li rajna fuq it-Tabor. San Luqa jgħidilna li fuq it-Tabor fil-glorja tal-mulej jisemgħuh ukoll jitkellem ma' Mosè u Elija fuq il-misteru tas-salib, fuq it-tluq tiegħu minn Ġerusalemm, l-umiljazzjoni tal-mulej, il-kundanna ħarxa tiegħu, l-arrest tiegħu, it-tradiment, il-qtil b'mod li żjed krudil, il-mewt tiegħu. U allura meta nisimgħu lill-Apostlu Pawlu jitkellem fuq il-ħelsien, u aħna dan il-qari nisimgħuh fjum il-martirju tiegħu, fjum il-qtuħ ir-ras tiegħu. Fl-istess jum li fih niftakru fit-tislib, rasu l-isfel saqajh il-fuq ta' Pietru. Ngħidu imma dan x'ħelsien hu bil-kriterju tad-dinja. X'ħelsien hu dan? Xi glorja hi din? U allura nifhmu li din il-festa tant għażiża l-Maltin. Il-tradizzjoni tagħna tgħidilna li din il-festa minn dejjem kienet tiċċelebrata, almenu għandna dokumenti sa mill-14 seklu li fiha jiċċelebraw lil San Pietru u lil San Pawl. Għalina wkoll hija il-mument tal-ħsad, il-mument ta' ringrazzjament il-Alla għal frott tal-bija tal-art, għal dak li il-mulej iberikna bih fil-ħolqien tiegħu. Allura din il-festa tfakkarna f'dak li għamilna tassew, imma tabbina wkoll bir-responsabbiltà. Għaliex jekk aħna niċċelebraw u tant kulturi jiċċelebraw il-mument tal-ħsad, aħna jiġi propju qabel għax il-bija aħna minħabba x-xemx issir ħafna iżjed malajr u għandha toma partikolari tagħha, tant bnina, tant qawwija. Qed nibżgħu għaliha l-bija tagħna u l-ambjent li minna joħroġ. Il-festa tal-imnarja ta' kull sena titfakkarna li l-eruq tagħna ma jistgħux jikbru fil-konkos u s-siment. Min jista' jifhimni ħajjifhem.
Imma illum ukoll niftakru fl-eruq tagħna li mhijiex il-glorja ta' din id-dinja imma glorja li għandha destin isbaħ u aħjar. Imma ma tibżax la mill-umiljazzjoni u lanqas mill-mewt. Għax aħna qegħdin nagħmlu festa, da mhux funeral ta' żewġ apostli, qegħdin nagħmlu festa. Qed infakru l-umiljazzjoni tagħhom vera, il-mewt krudila tagħhom, il-kundanna ħażina li ħadu mit-tribunal ta' din id-dinja. Espressjoni għal qalb ħafna San George preka, it-tribunal ta' din id-dinja. Imma nkunu boloħ, jekk illum ninsew li daw iż-żewġ apostli laqgħuna ma' Ġesu Kristu, li mħallef vera u ta' vera li jixed u jiġġudika fil-verità. Il-ġustizzja ta' din id-dinja imxelfa u dejjem fallibbli. Daqqa fuq punt u daqqa fuq ieħor. Imma il-verità ta' Alla la tinganna u lanqas tiġi ingannata. Illum irridu nsellmu lit-tribunal tal-kuxjenza ta' kull wieħed u waħda minna, fejn fi-skitt ta' qalbna jekk il-mulej isib dak ix-xaq ta' disponibilità idawwalna bid-dawl tiegħu u anke jekk xanfarna iwennisna bil-ħnina tiegħu. Wara kollox dan hu l-ħelsien li fuqu jitkellmu l-apostli mill-esperjenza personali tagħhom. Dan il-ħelsien ta' vera li mhuwiex il-ħelsien biss li tagħmel li trid, imma li tagħmel is-sewwa. Mhux tiġġier judka skont l-aptit jew skont il-wiċċ jew skont kif jaqbillek, imma skont dak li hu tassew. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Pawlu l-apostlu missierna fix-xuħitu u jikteb lil dan id-dixxiplu żagħżugħ pratikament qed jafdalu il-missjoni, l-apostolat, il-fidi tiegħu. Ħarist il-fidi jgħidlu, ħarist il-fidi. U li sejjaħ lilu nnifsu il-protos tal-midinbin, mhux midneb, l-aqwa wieħed minnhom, u jgħid Alla ħenna lija biex tidher fija il-paċenzja bla tarf ta' Kristu. U din il-paċenzja l-mulej jużama kull wieħed waħda minna. Jużama pajjiżna wkoll mas-soċjetà tagħna. Imma llum aħna niftakru fir-responsabilità tagħna li l-ħelsien li għaddew minnu l-apostli ikun tagħna wkoll. Aħna nsejħu tant affarijiet bil-kelma sabiħa ta' progress. Imma qed iwasslinna ħelsien veru dan il-progress. Qed jagħtina paċi vera, dik il-paċi li ma tista' tixtriha b'debda balla liri konna ngħidu sa euro. L-ebda flus ma jistgħu jixtrulek il-paċi. Il-progress tagħna x'inhu jekk aħna il-kwalità fundamentali tal-ħajja tagħna. Il-well-being spiritwali, psikoloġiku, fiżiku tagħna ma jibqax hemm. Milux nota nostalġika, intwerew filmati antiki ta' 1950s u il-kumment li laqatni għax jiena ma stajtx inkun parteċipi għal din il-manifestazzjoni ta' kultura profonda li tfakkarna minn fejn ġejna. U kemm sar tassew progress li għalih importanti nirringrazzjaw il-Alla. Importanti nirringrazzjaw il-Alla u nkunu grati.
Imma xaġa li għaqtitni kien hemm kumment li qal il-Maltin kellhom id-tbissima faċli fuq wiċċhom dawk iż-żminijiet. Fejn marret id-tbissima fuq wiċċna? Tarana fit-traffiku filgħodu? Jew imdamdmin wara xi lejl divertiment? Nitqatlu bejnietna u nisejħulu entertainment? U l-lista tkompli. Illum waqt li niċċelebraw il-ħelsien ta' daw l-apostli u l-fidi li ġabulna biċ-ċarċir ta' demmhom, nitolbu bħalma talabna l-Papa fi żjara tiegħu fostna. Illum hija l-festa li aħna nħossuna fiha qrib ħafna l-Papa u l-Knisja ta' Ruma, glorjuża bid-demm ta' dawn iż-żewġ apostli li mietu hemm martri ta' Neruni. Il-Papa għalinna l-ferħ tagħkom irid ikun li xandru lil Ġesu. Li żgħażagħ għalilhom, jiena nixtieq noffrilkom il-ferħ li ma jħodulkom ħadd. U dan għandu isem. Huwa Ġesu, la hija sustanza li tieħu, la hija kemm għandek flus il-bank, hija Ġesu. Huwa l-isem li għalmuna l-apostli u li kitbuh b'demmhom. Mattia Preti ikkompona pittura straordinarja tal-laqa ta' Pietru u Pawlu huma sejrin lejn il-martirju. Hija laqa ideali għax il-martirju ta' daw iż-żewġ apostli kien mifrut fi żmien u anke bil-metodu. Pawlu inqatel ta' ċittadin Ruman, allura biqtu ir-ras. Pietru jew xmun Pietru jinqatel bħall-iskjavi bit-tislib. Imma tnejn mietu għall-imħabba fondamentali li bidlitilhom ħajjithom, l-imħabba l-Ġesu. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarrisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier, aħna niċċelebraw il-festa solenni fġieħ San Pietru u San Pawl, nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li jaf aktar minna
x'inhu taġid għalina. Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twettaq jibqa' fik u fik jintemm u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisin sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jożu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha bil-fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kuma daw kollha li waslu l-kelma tiegħek lit-tfal u l-żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bierek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn il-dawk li m'għadhomx jgħixu l-fidi tagħhom biex mill-ġdid iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura feħdanek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier fidili l-qadawn it-talbit tagħna u għat-talb ta' San Pietru u San Pawl ejna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna u nittamaw li qed ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li t-talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal quddiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek. U bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax int jogħġbok timlina bil-ferħ bl-Apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru
il-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallim għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael li ħorxerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Hekk flimkien, kull wieħed skont il-pjan tiegħek, ġemgħu il-familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli San Pietru u San Pawl, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek u li nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna maqudin fil-qsim tal-ħobbs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Eċċellenza nirringrazzjak ħafna lilek u lis-Sinjura Vella tal-preżenza ġentili tagħkom, nirringrazzja l-Prim Mħallef, lill-Ministru, lill-Kap tal-Oppożizzjoni, anke lill-membri tal-Ordni Kavalleresks ta' Konstantinjan ta' San Ġorġ. Id-djoċeżi ħasbet li tfakkar iż-żjara tal-Papa bi ktieb sabiħ ħafna li għandi il-pjaċir kbir u l-onur, Eċċellenza, nippreżentalek koppja tiegħu illum proprju fil-festa ta' San Pietru u San Pawl. Inħeġġeġ ukoll il-poplu Malti u Awċi biex min jista' jakkwista kopja ta' dan is-suvenir ta' din it-tifkira sabiħa ħafna ta' żjara tal-Papa fostna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox li waqqafkom fuq l-istqarrija qawwija ta' San Pietru u biha bniekom fuq il-blata tal-fidi tal-Knisja. Amen. Alla li qawwikom bil-predikazzjoni ta' missierna San Pawl, jallimkom bl-eżempju tiegħu kif dejjem tirbħu aħwa oħra lil Kristu. San Pietru bis-seta tal-infietaħ u San Pawl bil-qawwa tal-kelma iwasluna bit-talb tagħhom fis-sema fejn toqilhom jitlu huma bħala ħlas tal-martirju tagħhom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Naslu fit-tmiem il-quddisa solenni tal-lum fil-festa ta' San Pietru u San Pawl. Infakkarkom li min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta li fih id-diskorsi kif ukoll diversi ritratti jista' jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-festa tajba.